Maximilian Chanter ta' 27 sena mill-Marsa ġie kkundannat sena ħabs wara l-instabħat li f'Settembru ta' sentejn ilu għamel allegazzjonijiet folgħod dwar uffiċjali tal-Pulizija. Madankollu huwa ġie liberat minn żewġ akkużi oħra minħabba żball fid-data tal-akkuża u li baqa' ma ġiex ikkoreġut mill-prosekuzzjoni. Il-kas seħħ fit 28 ta' Mejju t-sentejn ilu meta Chanter kien qiegħed jiġi arrestat wara li ntlema ħisuq karozza mingħajr liċenzja valida tas-sewqan. Fil-qorti ħareġ li Chanter beda jipprova jweġġel ilu nnifsu fi sforz biex jagħti l-impressjoni li huwa ġie msawwat mill-Pulizija. Ingħad li Chanter beda jilwi jdieħ waqt li kien bil-manetti fi sforz biex jikser idu jew il-polz. Flassa tal-ħamrun beda jħabbad rasu mal-ħajt biex jaqsam rasu. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Joe Mifsud qalet li Chanter għamel dan biex jitfa' dell-ikraħ fuq il-Pulizija li arrestawh. Il-qorti notat li Chanter ġie arrestat b'forza minima neċessarja wara li biddel l-atteġġiment tiegħu. Madankollu l-qorti ma setgħux issibu ħati ta' żewġ akkużi minħabba żball fid-data li baqa' ma ġiex ikkoreġut. Il-Maġistrat Mifsud sostna li d-data tal-allegat reat trid tkun preċiża u għalhekk ma setgħux issibu ħati tagħha. Huwa ġibed l-attenzjoni tal-prosekuzzjoni li ċertu żbalji fil-mod kif jitmexxa l-każ ma jistgħux jiġu tollerati. Qal il-prosekuzzjoni għandha tħejji l-akkuża skont il-parametri stabiliti u ma jistax ikun li bit-traskuraġni dawn ma jiġu segwiti. Dwar l-istqarrija li tal il-Pulizija, il-qorti qalet li Chanter kien konxju li dawn ir-reati ma seħħewx. Sostna li f'pajjiżna ma jistax ikun li nibqgħu nittolleraw li nfarku persuni bl-allegazzjonijiet foloz. Fid-dawl ta' dan il-qorti sabet Chanter ħati ta' din l-akkuża u batitu sena ħabs li hija l-massimu li seta' jikkundannah għal din l-akkuża. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.